Ftit il fuq mill-bajja pittoreska ta' Ntuffiħa, moħbija bejn l-Oljiet u l-veduti tal-baħar, tinsab l-Elysium Nursery, dar għal aktar minn 13,000 pjanta, siġra u arbuxella amministrata mill-Ambjent Malta. Din il-faċilità għandha rwol intermedjarju kruċjali fil-ħajja tal-fjuri u s-siġar indiġeni. L-ewlieni tagħha huwa li takklimatizza l-pjanti żgħar għal kundizzjonijiet ambjentali li jikkaratterizzaw l-Gżejjer Maltin, speċjalment għan-nixfa tas-sajf. Fi żjara li għamilna f'dan il-post fl-eqel tas-sajf, il-Chief Agricultural Officer ta' Ambjent Malta, Leo Vella, spjega ma' TVM News kif ix-xogħol jibda minn dak imsejjaħ replanting. Hawnhekk isir xogħol ta' replanting, ġifieri jkun hemm siġar żgħar li ovvjament jiġu transplanted f'pots ikbar, jiġu akklimatizzati għall-klima ta' Malta, kif nafu naqra klima ħarxa, speċjalment fix-xhur tas-sajf, biex imbagħad minn hawnhekk nkunu nistgħu noħorġuhom fuq barra fil-proġetti li aħna namministraw ġewwa Kemuna, l-Park tal-Majstral u postijiet oħrajn biex bekk ovvjament inkomplu insaħħu l-biodiversità ta' daw il-postijiet. Il-varjetà ta' speċi u siġar li jikbru f'din il-faċilità hija impressjonanti, minn tamarisk, alarar, ċipress u prinjol. Ma jinqsux ukoll is-siġar tal-frott bħal rummin, tin u tut. Dan kollha jiġu kultivati minn pjanti b'ġenetika lokali biex ikunu aktar reżiljenti għall-klima u l-ħamrija ta' Malta. Għandna tim ukoll ta' nies xjentifiċi fejn ovvjament huma intiżi f'da suġġett tal-pjanti u ovvjament imorru fil-post u jaraw il-karatteristiċi ta' daw il-postijiet, jaraw jekk hemm xilma, jaraw jekk hux espost għal ċertu rieħat, kemm hemm forsi sħana u affarijiet minn dawn biex ovvjament huma abbażi ta' dak li jgħidulna nkunu nistgħu nħawlu l-iktar pjanta adattata f'dak il-post. Barra l-aspetti ekoloġiċi, l-Elysium għandu wkoll impatt edukattiv. L-Uffiċjal ta' Ambjent Malta spjegalna kif attivitajiet ma' tfal qed jispikka l-interess miċ-ċkejknin u mill-edukaturi, illi meta jaraw kif pjanta toffri frott, ken u ħajja l-ħlejja oħra tul is-snin, mhux biss jifhmu l-valur tas-siġar imma jibdew jarawhom bħala parti mill-identità tagħhom. Biex din il-kuxjenza titrawwem fil-ġenerazzjonijiet futuri li eventwalment se jkollhom f'idejhom il-futur tal-biodiversità ta' Malta.